ċertifikat li għandi waħħal wara dari l-uffiċċju, mhux għax sabiħ inwaħħlu hemm, dak huwa ċertifikat li l-istat tani lili biex lilek li tiġi qudiemi taraħ warajja tajtina da għandi l-garanzija, il-quality assurance seħra xi trid tal-istat. U l-istat ma jistax jitħaq bin-nies għax qegħdin jgħidu l-imħalfin f'każ bħal dan. Illi inti xi ħadd li huwa akkużat b'serq u falsifikazzjoni ta' dokumenti. Illi inata li ammetta l-akkużi, għax laqqas dajt l-argument forsi hemm id-dubju dawx veri jew le da baqajti mhux hu l-qorti sabitu ħati, ammetta l-akkużi. U inata conditional discharge. Dak allura jissodisfa il-kriterju ta' kondotta tajba, dan li jipprova jgħidu l-imħalfin. Li ma qalux daw, li ħana għandna sistema li jekk persuna jwettaq rejat barra minn Malta, jiġi akkużat barra minn Malta u tinstab il-ħtija, il-kondotta Maltija nadifa tkun. Jiġifieri aħna x'edin ngħidu, l-imħalfin x'edin jgħidu li jekk xi ħadd joqtol il xi ħadd barra minn Malta, jiġi hawn Malta u jġibilna dil-famuża kondotta xi hija nadifa. Skont l-imħalfin qed jgħidulna d-dejak huwa persuna ta' kondotta tajba u ta' morali tajba. Għaliex il-kondotta hija nadifa. Aħna ħankunu ċari, il-Kamra tal-Avukati di ħaġa bis-serjetà. Għaliex aħna l-unika għaqda li hawn li qiegħda tieħu bis-serjetà l-importanza li din il-professjoni tolli l-standards tagħha. Issa, jekk di ma nistgħux nifhmuha u ħanirabu daw it-teknikalitajiet illi huma totalment irrelevanti u għalhekk jiena sejjaħtilhom red herrings. Tajjeb, biex niddevjaw l-attenzjoni mill-vera problema, allura il-pajjiż sejjer ħażin. Dan huwa kien żball, mis-suġi rikonoxxut li kien żball u konna nieqfu hemm. Imma minflok qegħdin ngħidu li sar żball, issa naraw kif ħan irremedjawh, le qegħdin nippruvaw nibqgħu naqgħu rasna u nippruvaw niġġustifikaw l-iżball. Issa jiena missier ta' 4 tfal. Wadri nista' nifhem illi jkun hemm min iħoss illi xi ħadd li huwa l-iżbalja forsi nagħta ċans ieħor, dawn kollha huma sentimenti li wieħed jifhim u japprezzhom. Però ir-rwol, il-kappelli qed nilbesaw mhuwiex ta' missieru miskin dak it-tifel. Tajjeb, skomdu kemm huwa skomdu, ir-responsabilità tagħna hija daqsxejn differenti. Aħna għandna ir-responsabilità tal-professjoni in ġenerali, tajjeb, u daqstant importanti tal-fiduċja tal-pubbliku fil-professjoni. Fodi kull ħaġa li nagħmlu li naqru minn dik il-fiduċja li l-poplu jkollu fil-professjoni, qed nagħmlu żball. Taf x'nafina li hemm studenti oħra li kellhom l-istess ċirkostanzi li ma tħallowx jew ma qagħdux forsi min jeddhom għall-eżami tal-warrant għax kienu jafu l-liġi hekk. U nafx qed ngħid għax għandi l-ismijiet, naturalment mhux ħaġa għandi għalfejn noqgħod nħabbar hawnhekk, però bħala fatt hekk hu, jiġifieri ma jistax ikollna liġijiet għall-liġi tal-oħrajn. Liġi waħda jrid ikun hemm u għandu tiġi applikata b'mod uniformi.